Imnedija uffiċjalment l-ewwel edizzjoni tal-Caritas Run for Life, attività sportiva ta' ġiri u mixi qalb il-kampanja madwar iċ-ċentru ta' Caritas Malta f'San Blas u li se ssir fit-22 ta' Ottubru li ġej fit-8 ta' filgħodu. Din l-attività organizzata mill-Caritas b'kollaborazzjoni ma' St. Patrick's Athletic Club se tkun miftuħa għall pubbliku kollu kemm għat-tfal kif ukoll għall-adulti. U r-rotta ta' din il-ġirja ser tibda u tispiċċa fiċ-ċentru terapeutiku tal-Caritas f'San Blas. Net News tkellem ma' Anthony Gatt, id-direttur tal-Caritas, fejn spjegalna kemm huwa importanti li nippromovu ħajja aktar b'saħħitha il-bogħod mill-vizzju ta' droga. L-għan tagħna huwa li nħeġġu lil kulħadd biex jinvolvu ruhom f'attività fiżika għax nemnu sinċerament kemm l-attività kemm tkun fiżika jew mentali isservi ta' bini ta' karattru sod għal dak li jkun u għal futur tagħna. Dik kienet opportunità unika għalina li waqt is-60 sena ta' ċelebrazzjoni Mr. Anthony Gatt, id-direttur tal-Caritas, tagħna din l-opportunità li nassistu f'din il-ġirja u ta' unur u kbir għall-klabb li l-qofol ta' 60 sena bażikament ta' St. Patrick's. Anthony Gatt għalinna li kull min jipparteċipa f'din l-attività jista' jieħu rotod differenti. Dan għaliex l-atleti professjonali jistgħu jagħmlu ġirja ta' 10 kilometri jew 5 kilometri. Fil-waqt li għal min mhux atleta u jixtieq jipparteċipa ġiet ippjanata rotta ta' mixi ta' 2.5 kilometru fejn wieħed ser ikun jista' jiġriha jew jimxija. Għat-tfal ta' bejn l-10 u 13 sena ġiet ippjanata rotta ta' 2.5 kilometru, fil-waqt li għat-tfal ta' bejn is-6 snin u 9 snin ser ikun hemm rotta oħra ta' kilometru. Net News tkellem ukoll ma' Ray Spiteri, il-President ta' St. Patrick's Athletic Club, dwar din l-attività sportiva li se tkun qed issir ukoll fl-eluq is-60 sena mit-twaqqif ta' dan il-klabb. L-sports huwa importanti ħafna żgħażagħ kemm fiżikament, kemm emozjonalment u anke għalihom ġifieri fil-ħajja ta' kuljum għaliex inqabblu l-sports mal-ħajja ta' kuljum l-isfidi li ġib miegħu bħalma jġibu l-isfidi fil-ħajja. U hekk inkun sew nkantuhom spjega iktar ċara żgħażagħ għaliex importanti li jkollna disciplina, li jkollna rutina, li jkollna l-attività fil-ħajja tagħna biex ovvjament imbagħad napproċċew il-ħajja b'mod ukoll aktar pożittiv. L-appell tiegħi din il-ġirja huwa illi niġu mhux biex nipparteċipaw u nirbħu jew nikkompetu imma li neħdu gost. Ma' dan l-istazzjon tkellem ukoll Dario De Bono, youth worker li jaħdem fil-qrib mar-residenti li jinsabu fiċ-ċentru terapeutiku għall-adolescenti tal-Ibwar, fejn insista kemm huwa importanti li nkomplu nintroduċu l-imħabba l-isport fost iż-żgħażagħ sabiex ma jaqgħux fil-vizzji. Ara fiċ-ċentri ta' riabilitazzjoni tal-Caritas l-isport hija għodda importanti. Kemm waqt li qegħdin fil-programm u anke meta jħorġu fil-faġġo dar Charles Micheli hemm grupp impenjat ta' nies li ħarġu mill-programm tagħna fil-futbol, hemm grupp ieħor involut fl-atletika, hemm grupp li joħroġ bir-roti u fil-fatt ħarġet inizjattiva bejn l-istaff u l-klijenti li qegħdin fl-aftercare flimkien ma' xi staff anke miċ-ċentru tal-Ibwar tal-adolescenti għalhom min jaf kieku nagħmlu xi ħaġa biex nagħtu lura wkoll is-soċjetà biex nagħtu attività ta' attività fiżika li tagħti dak is-sodisfazzjon aħna ngħidulu natural high u nibtedi din l-idea. Intant wieħed jista' jipparteċipa f'din l-attività billi japplika online fuq is-sit caritasmalta.org.